Wara li kien ikkundannat mill-Kamra tal-Avukati l-aġir tal-Prim Ministru Robert Abela u l-kuntatt li għamel ma' maġistrat, issa ġie kkundannat ukoll mill-editorjal tal-Gazzetta Times of Malta dan wara li ftit tal-ġimgħat ilu waqt diskors politiku f'Birkirkara u ammetta li kellu taħdita ma' maġistrat tal-ġudikatura. Bl-editorjal jinsisti li din mi xejn ngħid influwenza mix-xierqa. L-editorjal li bħala avukat u iżjed bħala Prim Ministru Abela suppost jaf aħjar u spjega li fl-imġiba tagħhom il-Ministri kollha għandhom juru rispett lejn l-istituzzjonijiet u l-liġijiet ta' pajjiżna. Iżda permezz tal-azzjoni responsabbli tiegħu Abela ma urix dan ir-rispett. Aktar u aktar għaliex il-Prim Ministru ammetta li tkellem ma' maġistrat waqt attività politika laburista u din l-azzjoni turi ċertu ir-responsabilità fil-ħidma tiegħu. Id-diskursata bejn Abela u l-maġistrat li sissa għadu mhux magħruf toħloq instabbiltà fl-istituzzjoni ġudizzjarja kif il-familjarità toħloq nuqqas ta' fiduċja fl-istituzzjonijiet tagħna. Dan għaliex membri tal-ġudikatura mhux permessi jkollhom kuntatti mal-membri tal-partiti politiċi. Diskussjonijiet bejn membri tal-ġudikatura u membri tal-Parlament jistgħu jseħħu biss permezz ta' rappreżentazzjoni formali u ċar li d-diskussjoni ta' Abela mal-ġudikant ma seħħitx b'dan il-mod għalhekk dan kien ksur fil-kodiċi tal-etika kemm minn Robert Abela u anke mill-maġistrat involut. Dil-ġimgħa kelli okkażjoni nitkellem ma' maġistrat li qalt li vera il-qafas tal-liġijiet preżenti jippermettilna li nistgħu nagħtu pieni baxxi jew pieni għoljin għal rejat partikolari. L-editorjal tat-Times tqar li l-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard m'għandux ikaxkar iżjed saqajh fuq din is-sitwazzjoni iżda għandu jitkellem fil-Parlament u jispjega x'azzjoni se tittieħed mill-Kummissjoni għall-Amministrazzjoni tal-Ġustizzja u anke mill-Prim Imħallef. L-editur tenna li pajjiżna kellu biżżejjed skandli abbinati ma' maġistrati u li diġà hawn nuqqas ta' fiduċja fil-qrati Maltin. U issa minħabba li dan il-maġistrat mhux magħruf, il-maġistrati kollha qegħdin taħt skrutinju. Għalhekk jgħid l-editur tat-Times dan il-każ m'għandux jintesa'.